Wara li t-tnejn filgħaxija tħabbar il-budget tal-2024, diversi msieħba soċjali reaġixxew b'mod pożittiv għal pjan tal-Gvern għas-sena d-dieħla u esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għar-ruħ soċjali li kien fil-qalba ta' dan il-budget. Fost l-imsieħba soċjali li tkellmu ma' dan l-istazzjon, il-President tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji Paula Bela qal li s-sussidju ta' 350 miljun euro għall-enerġija joffri stabbiltà e kif li kieku ma kinux dawn is-sussidji l-ekonomija f'pajjiżna kienet tkun differenti ħafna. U innota kif il-Gvern ikkommetta ruħu li jibqa' jagħti dan is-sussidju sakemm ikun hemm bżonn. Dawn it-350 miljun huma l-stabilità ta' kumpaniji kbar u kumpaniji żgħar ukoll. U kieku ma kienux dawn il-350 miljun, kieku l-ekonomija li qed nitkellmu fuqha llum qed nitkellmu ekonomija differenti ħafna. Bl-istess mod Tony Zara, l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA faħar is-sussidji fis-settur tal-enerġija u qal li kieku l-Gvern ma kienx qed jagħmel tajjeb għal dawn il-piżijiet kien ikollhom jagħmlu tajjeb għalihom is-sidin tal-lukandi u ristoranti. L-enerġija hija parti sostanzjali mill-ispiża tal-lukandi u tar-ristoranti. Jiġifieri kieku din mhix qiegħda hemmhekk aħna se jkollna insibu parti minn dak it-350 miljun biex nagħmlu tajjeb għal żidiet. Fil-fatt dina żammet ukoll il-kola l-increase tal-cost of living l-isfel u dina kienet importanti wkoll għalina. Il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni għall-Istabilimenti tal-Catering Lace Matthew Pace elenka differenza bejn pajjiżi oħrajn li jollew il-prezzijiet tad-dawlu l-ilma minn meta bdiet il-gwerra fl-Ukrajna u Malta li ħolqot tarka biex tipproteġi l-industriji Maltin fosthom ir-restoranti. U faħar il-miżura taż-żieda tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja jiġifieri l-kola li se tiżdied għal 12 euro u 81 ċenteżmu fil-ġimgħa. Tenna li bis-saħħatek se jiżdiedu l-flus fil-bwiet tan-nies. Dan fl-aħħar mill-aħħar f'aktar klijenti. Ta' min isemmi wkoll iż-żieda fil-pagi, bażikament il-minimum wage u l-kola, l-istruttura tal-kola li alla volja jista' jkun tkun pis fuq l-industrija tagħna fuq l-employers aħna, però fl-istess ħin ħajkunu iktar disposable income u flus fil-but fil-dak fl-aħħar mill-aħħar huma klijenti tagħna. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja qal li dan il-budget ikompli tjieb il-kwalità tal-ħajja permezz ta' tkabbir u sostenibilità u tenna li fost kważi 9 biljun euro f'miżuri li huma indirizzati għal dawk li huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna fis-sfond ta' kriżi internazzjonali. Dan il-Gvern ma nesiex li l-inġustizzji jiġu indirizzati. Qed ikomplu jiġu indirizzati inġustizzji oħrajn kemm tat-tarsna li kienu tkeċċew il-ħaddiema ħajġu indirizzati tal-ex ħaddiema tal-gas boards tat-Tele Malta daw kollu inġustizzji li kollet jistennew daw il-persuni jistennew li ssir ġustizzja magħhom u dan il-budget qed jindirizzhom. Bħal m'hemm benefiċċji oħra li qed jgħinu lil ħaddiema li jkompli jinċentivawhom u jgħinu jikkompensaw il-bżolija.